Il-Kap Nazzjonalista Alex Borch qal li jrid jgħin lin-negozji biex jagħmilhom aktar faċli li jġibu aktar barranin. Dan iddikjaraħ fir-raba' dibattitu bejnu u l-Prim Ministru organizzat mill-Kamra tal-Kummerċ. Borch għal darb'oħra għażel li jitkellem skont min hemm qudiemu. Mela llum il-ġurnata biex ħaddim jibdel employer irid jonfoq 600 euro. Applikazzjoni għal permess tiswa 600 euro. 250 euro pre-departure course, 150 euro health screening, 180 euro insurance. Nafu illum kemm saret burokratika biex inti issib ħaddim lokali. U aktar biex iġġib ħaddim barrani. U għalhekk aħna ser noħolqu one-stop shop speċifiku fih l-identità illi dan ikun speċifikament għall-employers u third country nationals biex il-burokrazija u r-red tape li hemm illum il-ġurnata ikunu jistgħu iġibu aktar. Dan jikkontrasta ma' dikjarazzjonijiet tal-Kap Nazzjonalista stess kontra n-numru ta' ħaddiema barranin li jaħdmu f'pajjiżna, tant li għal iktar minn darba wieħed li l-Partit Nazzjonalista se joħloq awtorità li proċessar tal-ħaddiema barranin fil-waqt li kien iddikjara li jrid li l-persuni li jiġu f'Malta b'mod illegali jirregolarizzhom. Matul dan id-dibattitu Borch kompla wkoll qarra dwar il-fondi Ewropej, ċoħe li l-finanzjament tal-pandemija sar permezz ta' fondi Ewropej. Dan meta fil-verità 90% tan-nefqa fi żmien il-pandemija kienet ġejja minn fondi nazzjonali. Fil-COVID, għal ħares ma kienx is-Social Fund tal-Unjoni Ewropea illi żamm dan l-affarijiet. Jiena fuq is-Social Fund qed nitkellem naħseb taf li mis-Social Fund ġew xek. Ġifieri qed tajt mhux mill-Ewropa ġej dal-fondi. Kontu bravi s'issa. Il-poplu jiġġudika waħdu għaliex fl-aħħar mill-aħħar qatt jaf fuq l-Ewropa jiena nista' nitkellem ħafna. Il-Prim Ministru Robert Abela nnota wkoll noqqasijiet fil-wedi tal-Partit Nazzjonalista bħal inkonsistenza fuq il-mira tar-rata ta' enerġija rinnovabbli. Kif jista' jkollok serħan il-moħħ jekk inti tgħid li se tagħmel il-pannelli li għadu kif qal li ħajamel u fil-manifest jgħid jitella l-persentaġġ ta' renewables f'biċċa minnu jgħid għal 30% u f'biċċa oħra jgħid għal 50% u mbagħad tas-soltu ftit tas-sigħat wara jgħidu typo u kienet 30 il-korretta u mhux il-50. Serħan il-moħħ jagħtikom. Waqt li semma l-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol, il-Kap Nazzjonalista reġa' naqas milli jgħid x'jifhem bit-terminu 4-day week, tant illi meta kien mistoqsim il-Prim Ministru għażel li jirredikola. Naħseb in-nies kulħadd jaf il-konsistenza f'xini. Mela, apparti hekk inti tistaqsin fil-kassek nitlu dan jistaqsu. Dr. Abela kompla jinnota nuqqasijiet oħra f'dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista, partikolarment dwar il-qasam tat-turiżmu u l-ospitalità fejn ikkontrasta l-kredibilità fil-proposti bejn iż-żewġ partiti. Punt żgħir fuq laqal il-kap tal-Oppożizzjoni meta ħadd pjaċir qabel il-turisti li jiġu f'pajjiżna mal-popolazzjoni ta' pajjiżi oħrajn, ma semmix Ibiza, ftit ilu qal irid iġibna bħal Ibiza. Ir-rata tal-VAT minn 18 għal 7% selettivament kemm tiswa? 140 miljun euro. Fuq settur wieħed lax qalu li jixtieq ħafna affarijiet, jien nixtieq ħafna affarijiet bħalissa, is-sostenibilità. Għalhekk il-kuntrast bejn li aħna weġibna u għedna rridu ngħinu lir-ristoranti b'fond ta' 30 miljun euro, imma għall-inejat ma dak li trid il-Viżjoni Malta 2050.